F'Ottubru li ġej waqt il-Malta Maritime Summit Week se ssir l-ewwel edizzjoni tal-Malta Maritime Awards. F'Malta s-settur marittimu huwa wieħed mill-pilastri ewlenin tal-ekonomija Maltija u huwa settur kruċjali għall konnettività tal-gżira mal-qbija tad-dinja. B'hekk din is-serata se tippremja u tirrikonoxxi x-xogħol u d-dedikazzjoni ta' individwi li jagħmlu ħilithom biex Malta titqies bħala ċentru ta' eċċellenza fis-settur marittimu. Apparti hekk is-summit innifsu se jlaqqa' flimkien numru ta' partijiet li huma involuti fis-settur kemm lokalment kif ukoll barra minn Malta biex jiddiskutu l-isfidi u l-opportunitajiet li qed taffaċċja din l-industrija flimkien ma' triq il quddiem lejn settur marittimu aktar sostenibbli u reżiljenti. Il-Malta Maritime Summit se jsir din is-sena mit-3 sa 7 ta' Ottubru, summit internazzjonali fej se jiġu players kbar biex jipparteċipaw. U se nagħtu wkoll is-sena l-ewwel darba il-Malta Maritime Awards għan-nies li taw contribute lil Malta. Din is-serata ta' premjazzjoni mistennija sservi ta' pjattaforma li toffri aktar motivazzjoni lil ġenerazzjoni żagħżugħa biex tersa' u tibda karriera fil-qasam marittimu. Il-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u l-Proġetti Kapitali Aron Farrugia fakkar li Malta minn dejjem kienet titqies bħala ċentru ta' kummerċ marittimu u matul is-snin komplet tikseb u tistabbilixxi ruħha fis-settur marittimu. Malta llum saret ċentru marittimu ta' eċċellenza fejn qegħdin inkomplu nikbru mhux biss fejn jidħol it-transshipment bħala hub fil-pajjiż, imma wkoll fejn jidħol il-cruise liner terminals, il-bandiera Maltija mala reġistru Malti kif ukoll il-ship u l-yacht repair.